Fejn hu l-Ministru Joe Cassar issa? Din hija domanda li saqsi d-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono fuq il-blog tiegħu wara li l-Professur Godfrey Laferla żvela li sejħiet tal-applikazzjoni ta' konsulenti mediċi setgħu ġew emendati minn wieħed mill-kandidati qabel ħarġu fil-pubbliku. Filwaqt li faħħar lill-Professur Godfrey Laferla u qal li wara d-dikjarazzjonijiet professjonali tiegħu għandu jkun protett bil-liġi. Franco De Bono qal il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar irid jifhem x'inhi d-dottrina tar-responsabilità ministerjali. Dottrina li tistabbilixxi li speċjalment fuq każijiet serji, Ministru għandu jassumi responsabilità ta' dak kollu li jseħħ taħt il-portafol tiegħu. Franco De Bono nota kif Joe Cassar akkużah li rikef fuq il-karru tal-Partit Laburista għax kif kellu dritt li jagħmel ikkritika l-proċess tal-għażla tal-konsulenti fil-qasam mediku. Id-Deputat Nazzjonalista qal li l-Ministru tas-Saħħa għażel li waqqa l-kwistjoni fuq livell partiġjan, meta fil-verità hija waħda li tolqot l-interess nazzjonali għax hemm qarib ta' Dolores Cristina involut. Fl-artiklu tiegħu Franco De Bono jsemmi deputat ieħor lil Francis Zammid-Dimek li fissjat li għaddew iġġustifika l-kundanna tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront ta' Franco De Bono. Franco De Bono jwieġeb li jekk Zammid-Dimek jaħseb li l-Ministri huma l-fuq mill-liġi u l-fuq mill-Parlament, wieħed issa jaf x'inhu twemmin u l-valuri politiċi tal-istess Zammid-Dimek. De Bono jtem jesprimi tama li l-Kummissarju tal-Pulizija qed isegwi l-iżviluppi brabta mal-għażla tal-konsulenti fil-qasam mediku għal kull eventwalità li tista' sseħħ.